Il-maġġoranza tal-istudenti li fottubru li ġej se jibdew e it-tielet sena sekondarja fl-iskejjel tal-istat għażdu minn tal-inqas suġġett wieħed vokazzjonali jew applikat. Hekk tibda tuħu l-ħajja l-bidla msejħa bħala My Journey. ma' 59% tal-madwar 4,500 student li għażlu wieħed mid-disa suġġetti vokazzjonali u disa suġġetti applikati. Din xida kbira ta' ħtiġa li kien għal din il-bidla li fl-aħħar snin fisret ħejjiet gbar u investiment ta' miljuni ta' euro taħt it-tmexxija tal-Ministeru għall-Edukazzjoni. Frank Fabri, segretarju permanenti fil-Ministeru, fisser kif hekk jibdew jintlaħqu l-għanijiet mixtieqa. Għalina huwa ta' pjaċir ta' sodisfazzjoni li l-edukazzjoni qed niftħula ħafna tarbibin, qed nagħtu iktar opportunitajiet li tfal tagħna u qed niftħu bibin ukoll għall-ġejjini ta' tfal li qegħdin jażdu dawn is-suġġetti lum. In spiegat kif 10 miljon euro kienu investigdi f'laboratorju workshops ġodda fl-iskel sekondari tal-istat kollha. Fihom mod prattiku seġu malma dawn is-suġġetti ħafna minnhom ġodda. Fl-iskola sekondarja fiħdan il-kullet Santa Margherita marufa bħala tal-Verdala f'Bormla, rajna kif klassijiet inbidlu f'workshops tal-aqwa livell. Wieħed mill-workshops huwa mammar bikċina u kamra tas-sodda u faċilitajt oħra li se jintuża mill-istudenti li jażlu ospitalità. Workshop iħor imbidel f'kamra relatata mal-moda. Emmin notajna l-magna tal-ħjata u manikin li fuqa sej tal-mu jfasslu l istudenti l-studenti li jazdu l-kors tal-moda u t-tessut. Talna f'workshop iħor li imbidel f'kamra tas-btar. Awn sej tal l-studenti li jazdu l-kors tas-saħħa u kura soċjali. Bil-manikin f'din l-kamra sej intużat testijiet medġi. Emmu kol il-post fejn sej tħarġu dawk li lazla tagħhom fil-futur jahar sinatfall. F'kull kas rajna apparat li tħaddem teknoloġija avvanzata. Għanna workshops tal-vokazzjonali u l-applikati, ħafna minnom, mit workshop illi għedin nibnu u mal-esti, għanna oħrajn illi qed jiġu finalizzati biex ikunu l għal-settembru li ġej. Imman bat għaddej ħafna xoll juħor fl skjel ta' manteniment, ta' refurbishment, bini ta' skjel ġodda, bini ta' ċajl ġodda, għaddej xoll ta' bini enormi ġewwa l ad għaddej xogħol ta' bini enormi ġewwa l-Università ta' Malta. Min kiel fadal l-axar preparamenti, fl-axar ta' settembru l-studenti ritornaw lura ura lejn l-skola u se jkunu jistaw jibdaw dan il-vjaċ uniku. Kull student mill form 2 għal form 3 seta iħallat il e suġġetti li xtaqu u tit tagħmel ma' iġerni unika anki e fost 28 pajis fl-Unjoni Ewropea Illi t-tfal jintażlu f'iskej differenti m'humiex f'Malta. F'Malta l-inklusività ed ngħixuha għax-tfal jitħalltu kollha fl-istess skola. Idħol fuq 1commt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li xandru fuq 1 permezz ta' One Play.